Mexxin ġmielhom ix-xogħlijiet li bħalissa għaddejjin fuq l-akbar proġett ta' akkomodazzjoni soċjali dak fiż-żona ta' Ħalfaruġ fil-limiti ta' Ħalluqa f'sit ta' madwar 10,000 metru kwadru b'investiment sostanzjali ta' madwar 40 miljun euro. Dan il-proġett se jinkludi mal-267 appartament ta' akkomodazzjoni soċjali li jvarjaw minn appartamenti b'kamra tas-sodda waħda għal oħrajn bi 3 kmamar tas-sodda, inklużi fil-proġett ukoll appartamenti li jilqgħu għal bżonnijiet tal-persuni b'diżabilità. Fi żjara li għamel fuq l-ant tax-xogħol il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodri Galdes spjega li din il-ħidma se tkun qiegħda tagħmel differenza fil-ħajja ta' ħafna familji. Dan huwa monument soċjali ta' dan il-gvern b'risq dawk in-nies li għandhom bżonn l-akkomodazzjoni soċjali. Iktar minn hekk ukoll 300 garaxx għar-residenti tal-madwar f'Ħalfaruġ fil-waqt li wkoll residenti li jgħixu f'din il-blokka. Il-Ministru stqar li permezz ta' dan il-proġett soċjali mhux biss se tkompli tiġi indirizzata l-lista ta' stennija tal-housing, imma l-Gvern ukoll se jkompli jkun ta' spalla għal familji li jeħtieġu l-għajnuna tal-Istat għal saqaf dinjitus u residenza li tkompli tolli l-kwalità tal-ħajja tagħhom. Huwa kompla jgħid li wkoll jinsab konvint li dan il-proġett se jħalli marka importanti fil-qasam tal-akkomodazzjoni soċjali li minnu se jibbenefikaw numru sostanzjali ta' familji.